Preview. Preview. Nilqakom miegħi il-YouTuber Tarza, programmi għal Mixzone. Fejn magħkom ħankun nagħti reazzjoni tiegħi bir-rebħa tal-bieraħ il-ħames logħba tal-gruppi ta' Champions League bejn Arsenal u Lens. Kienet rebħa meritata mill-bidu sal-aħħar m'għandniex xi ngħidu. Qabilna nagħbu Seville mal-PSV li ir-rebħa ta' PSV ħolqot ċertu pressure fuqna biex ovvjament kif jgħidu l-Ingliżi we get the job done billi nirbħu mal-Lens u nirbħu l-grupp u hekk għamilna ma sraqna xejn fl-opinjoni tiegħi 6 goals, 6 players differenti fuq il-goal, però nagħtu ċertu reazzjoni fuq ċertu individwi li ta' verament kellu logħba tajba. Rajna Rice, jina li Rice, meta tara price tag tiegħu għal 5 million. Hija ċajda fl-opinjoni tiegħi huwa player impeccabli. Dak nhar bejt analiżi wara l-logħba tal-Brentford kemm ma jħalli spazju bejnu bejn il-ċentrali dejjem ħalli dawk l-4 metri biss meta biex jiddifendu kompatti ħafna fl-imkien. Li Rice huwa player strumentali wkoll, il-drive bil-ballun jikkrea azzjonijiet ukoll. Man of the match, bla dubju. Rajna Havertz li skurja ma' Brentford reġa' skurja. Il-gol ta' ma' Brentford taħ il-konfidenza biex isib goal ieħor ma' Lens u hekk għamel. Fetaħ l-iskoru Rajna li Jesus l-logħba oħra pożittiva, Saka u Martinelli m'hemm xi ngħidu, Odegaard ukoll wara Saliba u Gabriel ġew kienu kompatti u fl-opinjoni tiegħi naħseb l-aqwa pair bħalissa li hawn żgur fit-top 5 leagues. Huwa statement kbir imma mhux ħankun il-bot bla ħanejt. Logħba oħra pożittiva ta' Tomiyasu dawk il-ġidiet li beda jagħmel il-pass ukoll il-pass l-assist li tal-Martinelli wara vera prova jklerjaħ. Imma minn clearance ta' pass eċċellenti ġab il-Martinelli baqdel fil-kaxxa best player u sabrok nar xibka. Zinchenko wkoll. Reġena Raja bla dubju Arteta ovvjament li kien ħajab ir-Raja. Kulħadd jaf li Raja huwa number 1 tagħna. Xtaqt li nara Ramsdale wara l-logħba tiegħu mal-Brentford, kien diffiċli wkoll. Raja l-bieraħ kien vera kwiet, ma tantx kellu xi jagħmel. Però l-affarijiet li għamel il-ħruġ xi jaħtaf il-ballun positioning kien tajjeb ħafna distribution ukoll. Ġifieri kien logħba pożittiva wkoll għalkemm ma kellu saves prattikament xi jagħmel speċjali. Lens ma kienu perikolużi, l-unika azzjoni li qed niftakar li kienet perikoluża kienet fil-bidu fl-ewwel ħaf meta laqtu l-lasta. Però mbagħad mod kif bdew jilagħbu bdew jaqlaw gowl, meta tilgħab ma' tim bħalna veloċi fuq quddiem ma tistax taqa' daqshekk lura taqa' qrib fil-kaxxa. U taqla gowl għax hekk taqla gowl magħna żgur ħatibqa' taqla mbagħad għamma kif qed nilagħbu. Tipprova tilagħab il-logħba tiegħek, tipprova tidħol, toħroġ bil-highline għax iktar kemm taqa' qrib iktar ħanibqgħu niġu mal-linji speċjalment kweta fil-logħba tagħna minn fejn u żgur li you'll get punished. Mela, il-logħba
Pratikament iddeċidiet il-grupp B, rbaħna l-grupp, dal-li fan bħalissa qed jogħġbu joqgħod fil-għoli, kemm fil-ligi Ingliż u kemm fl-Ewropa, fil-grupp tal-Ewropa, ċetana ma' sħabi. Le però partiċajt nemmen li ħaqna, on paper konna favorites nel grupp u hekk għamilna. Però issa baqa l-aħħar PSV jalla naraw ġodda, naraw players żgħar ukoll, jalla naraw ir-Ramsdale li juħu ċans fil-partita tiegħu Champions League wara kollox sawra l-istaġun li kellna u kien wieħed mill-protagonisti li daħalna fil-kompetizzjoni naraw fil-gruppi. Il-fażi li jmiss issa round of 16 żgur li ħajkun diffiċli ġiex legs hemm timi tajbin ġifieri bħalissa mill-PSG qegħdin it-tieni. Il-grupp United għadu miftuħ, nistgħu nqgħu minn Napoli, Inter ukoll, jew Benfica. Ġifieri mhux ħadkun plain sailing żgur, round of 16 tiġi ma' mid-tiġi. Biss però jalla nfommu ħna hemm u nkomplu sejrin sal-finali. Mhux qed naslu għax bħalma diġà għedt fil-bidu l-istaġun m'għandniex tim li nikkompetu għaliha għal mod esperjenza biex nemmen li bħala kwalità għandna. Però nemmen li ċertu pressure ma tidħol fiha l-kompetizzjoni u ma nemmix li kapaċi waslu sal-finali. Però futbol kollox jista' jiġri ġifieri ma sax tgħid. Issa naraw. Għandna logħba oħra da weekend ma' Wolves. Logħba li tkun test differenti, Wolves żgur ħadd jaf kemm huwa tim tajjeb ħafna, ġejjem minn telfa mal-Fulham. Żgur li ħajoħorġu għalina. Jridu jippruvaw ikomplu bl-away record. Sorry, bil-rep kont mhux l-away record. Bil-rep konsekuttiv ma' top 6 clubs, rabħu l-City, rabħu l-Tottenham, u żgur li jippruvaw jirbħu lilna. Issa naraw se jiġri nhar is-Sibt. Grazzi, dak kien kollox minn naħa tiegħi. Issa għandu reklami, kif niġu għamil reklami, ħanaraw il-Joseph Magri bir-reazzjoni tiegħu bejn Milan u Dortmund. Grazzi. Matul ix-xahar ta' Novembru, Gamebreaker se jkun qed joffri diversi skonti għal Black Friday. Żuru l-istabbilimenti tagħna ġewwa Birkirkara jew fuq is-sit gamebreakermalta.com ħalli ssiru tafu iżjed fuq l-offerti vantaġġjużi li Gamebreaker qed joffru għal dan ix-xahar ta' Novembru. Gamebreaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Il-lejla tajba lil kulħadd, speċjalment dawk il-Milanisti illi ma naħsibx li wara l-logħba ta' nhar it-tlieta nistgħu ngħidu li għadna f'ġurnata tajba, jien onestament għadni ma ġejtx. Borussia 3 Milan wieħed San Siro. Logħba oħra mitlufa mill-coach opinjoni tiegħi dejjem Stefano Pioli. Mela, bdejna il-bidu tal-partita. Penalty li naħseb kemm ilu mal-Milan ġiru l-ar penalty laqatta.
Jider, onestament, jisni qabel taħ jisni rajtu l-ħajfa l kien ġitatu nemmen illi ma kienx il-waqt illi tiħ Olivier Giroud. U l-gol tal-Borussia għamil xogħol ġab il-penalti. U ftit tal-mutu għarra l-Borussia fil-vantaġġ penalti illi onestament fawta Davide Calabria li l-unika opinjoni tiegħu l-unika żball li għamel u kien hemm il-ġudikaħ, però l-unika żball li għamel għax imbagħad mal-partita ta' qalbu u lab il-logħba. U biftit Mike Manjam ma laqawx. Umbagħad ġab id-dross għamel Chukwueze naħseb beda jkun dak Chukwueze li qegħdin nistennew minn għandu huwa plejer ta' livell, ġab id-dro. Min kdu ġibna dross għal halftime, il-mija ħanna l-logħba fidejna. U tajjeb illi għal-kemm qed li Stefano Prol tilef il-logħba, però beda tajjeb għal darba sema u beda il-ladli flok Krunic u nispera li jibqa' jagħmel hekk kull logħba għaliex kien plejer illi nammira jiena jekk jagħmel żball li pattulek berba darbiet. Xiġifieri, jekk jagħmel żball mill-ewwel jirbaħ il-ballum mill-ewwel huwa plejer tajjeb u għalija illi ngħidha mill-bidu tal-istaġun postu huwa fl-ewwel 11 flok Krunic. U wkoll anka il-mod ta' mikraċċi sħabu biex ġibna l-kow ta' dro minn hemmhekk sal-halftime kellna mmorru 2-1 minn fuq. Iva, ħadnihom, kellna fejn niskuraw ma skurajniex il-gowl tal-Borussia Dortmund tagħmel xogħol tajjeb ħafna, eċċetera. Mela, x'ġara? Tħallna taqsam wieħed u tħallna ċans falutta Pulisic bdejna tajjeb. For a change, weġġa' tiegħu. Ċaw. Hemm min insejħlu tiegħu. Weġġa' ċaw. U minn hemmhekk Borussia Dortmund ħadu l-logħba f'idejhom. Letteralment ħadu l-logħba f'idejhom. Din responsabilità oħra ta' Stefano Pioli li hija 27 injury f'xarejn illi kemm ili nsegwi l-futbol jien mill-2006 qatt ma niftakar it-tim terminal u xi tim kemm fl-Italja u anke barra b'daw l-ammont ta' injuries. U l-iktar ħaġa li għandha sappuntat li meta kien hemm il-waqfien milux ma saret l-ebda tibdila min-naħa tal-medical staff. Forsi Pioli mhuwiex tabib, Pioli mhuwiex fiżjo, imma allura ma jitkellimx jekk irid jirbaħ li qed tiġi xi ħaġa. Inkomplu fuq robot keċċa tiegħu ma nafx Pioli daħħal lil Krunic. Xi kultant nibda naħseb jekk hux it-tifel tiegħu illeġittimu. Naħseb għaliex biex iddaħħal il-Krunic midfielder kieku weġġa' forsa qatli jew Loftus-Cheek nifhimha ddaħħal il-Krunic għax huwa f'postu. Però mhux iddaħħlu minn flok ċaw meta għandek il-Florenzi fuq il-bankina. Kellek Florenzi li huwa esperjenza u dejjem talob tajjeb u ddaħħal il-Krunic. Allura t-tort mhux tat-tim. Imbagħad Mike Maignan infixel. Għalkemm it-tieni gow forsi seta' ġie evitat u t-tielet gows laqlu minn idu, imma dik il-ħila. Imma inti biex gowl irid ikun tajjeb irid ikollu d-difiża tajba qudiemu. Ħammu lura fil-passat. Nelson Dida mhux qed kien gowl ħażin, però l-verità mhux ħadħaltu mal-level bħalma kien Buffon, għax il-verità hija dik. Però meta kellu nnesta u l-Maldini qudiemu kien għamel rekord ma jaqlax il-goals. Mela tmur titfa' difensur ċelqaw midfielder flok ċijaw. Mbagħad nimbu fallina ċansis ta' ġiru l-asta ta' Jovic u mbagħad il-gow ta' 3-1 u rrid ngħid illi Jovic daħal tajjeb kontra l-Borussia. Falla wieħed daqqa ta' rasu mal-asta u liħor daqqa ta' rasu u li tajjeb il-gowl ta' Borussia Dortmund. Bħalissa nsejt. Onestament x'ismu. Sakemm sal-5-6 minuta konna qed nilagħbu tajjeb, konna nilagħbu l-European football li ta' niftaħru bih. Pero mhux imbagħad il-coach iġi għamillek imbagħad jaqla il-Chukwueze u l-Adli l-aħjar ġispejjex li kien hemm fil-ground, Adli iddiskrivejtu kif l-ewwel u Chukwueze l-aktar plejer li kienet jikkreate jagħmel wieħed mill-isba' goals li qatt rajna. Dak huwa Chukwueze li naħseb ħajkompli lab tal-istaġun sakemm ma jweġġax. Għax naħseb mill-anella apart il-plejers l-ambulanza ħajibda jkun hemm. Naħseb dal-waqt ħajjiġi sptar. Bil-plejers kollha mweġġin. Kien hemm wara l-logħba kien hemm min qed jgħid Pioli jew tiena naħseb illi wasal iż-żmien li huwa jinbidel.
Stefanopoul ġi u fl-2013 daħħalna fl-Europa League, fit-21 ġejna t-tieni post, daħħalna fit-Champions League, fl-2022 irbaħna l-Scudetto u s-sena l-oħra wasalna semifinal tal-Koppa Italja. Imma sem jagħmel dik hija li għalija sem jagħmel. Nemmen li fl-Italja jekk issa suppost nemmen ħanibqgħu kompetittivi u nemmen aħna ġidu għall-kampjonat. Però inti ma tistax tibqa' dejjem tirbaħ fl-Italja, tittamel il-pass li jmiss. Tittamel il-pass li jmiss li tikkompeti bħal mod tim Ewropew. Eżempju bħalissa ovvjament l-Inter dejjem minn forma tajba. Alla volja ma nemminx illi huma ta' livell jieħdu Champions League, għax nemmen li Real City bajnu ma' ħafna ferma aħjar minnhom. Naħseb, pero ma tistax għax s-noħra kienu waslu final ma' City u onestament tal-kem kulħadd ħaseb li City ħajġu l-Inter il-verita hija illi kienet logħba ta' 50-50 u setet marret favur l-Inter. Pero dak mhux sinifikat ta' dan. Jekk iridu nagħmlu l-pass li jmiss hemm bżonn coach ta' esperjenza. Ħafna jsemmulek min, u mela m'hemmx Antonio Conte. De Zerbi. Tissemma wkoll Thiago Motta li mal-Bologna qiegħed mirakli jekk m'iniex sejjer żball il-Bologna qegħdin mal-ewwel 10 u qegħdin ukoll ċans li jiġu l-post fl-Ewropa. Għalkemm Thiago Motta aktar għandu dik ir-rabta mal-Inter, jekk m'iniex sejjer żball kien mat-tim tal-Inter meta rebħu tripletta, jekk m'iniex sejjer żball, iva. Is-sitt post qegħdin il-Bologna, il-Bologna s-sitt post, onestament kemm insegwu l-futbol qatt ma niftakar li Bologna f'dak il-livell tas-sitt post li qed jinġiddu post għall-Ewropa. M'għandhomx skwadra aħjar mill-Milan, m'għandhomx skwadra aħjar mill-Inter, m'għandhomx skwadra aħjar mill-Juventus, għalkemm l-ewwel bota l-istaġun kienet magħhom kienet 2 b'xejn u ġew draw mal-Inter 2-2. Hemmhekk qed il-coach qed jagħmellek effett. Skwadra biex nilagħbu hemm, però coach m'hemmx. Jidher li tilef id-dressing room kollha. Tantu hekk meta weġġa' tiegħu Mike Maignan beda xengen rasu ġifieri qal ma jistax ikun. Fattieħor beda għadli kontra Borussia Dortmund, dak taħseb huwa messaġġ pożittiv illi Krunic aktar xennar ħajtlaq minn mal-Milan imsemmi ħafna t-Turkija naf li għandu rabta tajba ma' l-eks attakkant ta' Inter Roma Edin Dzeko illi wara l-partita ħaġa li apprezzajt kienet Loftus-Cheek li tkellmu qalu li jagħmlu minn kollox biex jilħqu r-round tal-aħħar 16 għaliex tajjeb illi nispjega din kulħadd qaseb illi l-min ħajnqalgħu. Però b'xorti tajba ġew il-Paris Saint-Germain u il-Newcastle ġew wieħed issa qegħdin il-Newcastle u l-Milan b'4 punti, il-Paris Saint-Germain b'7 punti u l-Borussia Dortmund b'10 punti, ġifieri il-Borussia Dortmund dawk rebħu l-klub diġà. Issa jekk f'każ il-Milan tilbaħ il-Newcastle u Borussia Dortmund tilbaħ il-Paris Saint-Germain, Milan jiġu t-tieni post u jmorru mal-aħħar 16 għalkemm hija diffiċli immens, onestament nippreferi ninqala mill-imur fl-Europa League, hemm min ma jaqbilx miegħi. Għax imbagħad il-lob fl-Ewropa League ikun il-ħamis u mbagħad ikollna l-lig fil-weekend. Jiġifieri hemmhekk nagħtu ċans vantaġġ l-Inter u l-Juventus. Jiġifieri naħseb il-passu jew niġu t-tieni jew ninqalgħu. Jiena nemmen l-isfortunatament ma tantx ħajkollna biex nifirħu. Għax ma nafx jekk il-Paris Saint-Germain jiġu dru naħseb jgħaddu huma wkoll. Naħseb kif qiegħda l-ħaġa. Iva wkoll ġew 3 b'xejn u 2 b'wieħed. Ġifieri jekk irridu kompetu fuq livell Ewropew, issa hemm bżonn li sal-14 ta' Diċembru ninsew il-Borussia Dortmund u nikkonċentraw fuq il-Newcastle kulħadd jaf li Newcastle home huma faċli xejn huma tim li taw 4 l-PSG. Mhux ħadd ikkumpara ġifieri meta ġew Milan għal meta mmorru ġo Newcastle, differenza immens. Għalkemm kontra l-Borussia Dortmund konna aħjar milli konna fl-aħħar nofsija ġewwa Milan. Għax kif weġġa ċaw id-difiża raqdet ekku ċaw l-unika player li kien il-player li kien qed iżomm huwa dak il-player li skur jattini gol, ġifier ara kemm kapaċi jkun effett id-difensu Ġermaniż ta' 28 sena. Issa ħarsu l-qudiem għandna l-ħadd kontra l-Frosinone, ovvjament huwa tim li qiegħed fil-qiegħ tal-klassifika jallek huwiex l-aħħar m'iniex mill-100% ċert. Qiegħed mal-ewwel 10 jgħid l-editur, ġifieri mmur żmerġ Jiġifieri wkoll tim żgħir ara t-timijiet żgħar sorpriża qegħdin jagħtu din is-sena. Qiegħed l-10 post eżatt. Ara t-timijiet iż-żgħar sorpriża qegħdin ituna l-aħwa. Jiġifieri l-ebda ma tista' tieħu for granted tlaqqas jekk ħadd tilab
mal-imtarfa jew mal-imdina ngħid bir-rispett kollu jekk ma setgħu fuq il-ground illum. Għaliex kull logħba qed ikun fiha storja. Dak kien kollox minn naħa tiegħi nisteddukom wara reklami tibqgħu magħna ħalli jidħol ħabib tagħna Brady Buġġejja li ħajati il-reazzjoni tiegħu għall-logħba ħanejtek rajt siltit minna mimlija gows u logħba l-istess United sorpriż għax jiena stennesak li tabbu ħadet l-United kellhom 3 punti li spiċċat 4-4. Dak kien kollox minn naħa tiegħi niltaqa' magħkom nhar it-tnejn filgħaxija reazzjoni Milan u Frosinone u nispera li jkollna reazzjoni pożittiva u 3 punti oħra. Grazzi u l-lejl it-tajjeb. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Il-lejl it-tajjeb, insellem lis-semmija kollha tal-Kamra Sportiva, ninsabu f'Xandira live sewwa u jiena ħanagħmel l-analiżi tal-partita bejn Galatasaray u Manchester United li ntemmet l-iskor ta' 3-3. Mela, jiena fl-opinjoni tiegħi ovvjament bħal ħafna partitari mill-kummenti li rajt il-bieraħ wara l-logħba kif ukoll dalu bil-wildu matul il-ġurnata il-blame ta' dan id-draw ta' dan ir-riżultat għandu jkun kollu lejn il-goalkeeper Andre Onana. Għaliex? Mela, dal-għodu anka rajt kumment tal-player leġenda ta' Manchester United, Paul Scholes, li qal li it-3 goals li soffrejna Manchester United kolla seta Onana evitom. Jiena nejdi, metenti, jiena fl-opinjoni tiegħi kien hemm 2 goals li kienu tort ta' Andre Onana, naħseb li t-tielet goal ma kienx daqshekk faċli biex jilqgħu x-xut kien b'saħħtu u anka angolat. Però jiena fl-opinjoni tiegħi meta goalkeeper f'dak il-livell u jaqla iktar minn gow wieħed li wassal għal gow għat-tim avversarju mhijiex aċċettabbli. Ħafna kienu jikkritikaw fosthom jiena lill-goalkeeper preċedenti ġifieri qed nirreferi għal David De Gea. Okay, kien jagħmel żbalji, però qatt ma rajtu li jagħmel jew rarissimu li jagħmel 2 żbalji kif għamel Andre Onana l-bieraħ li jsalfu f'gow. Barra minn hekk fil-UEFA Champions League din mhix l-ewwel darba li Onana għamel dat tip ta' żbalji u naħseb jiena hija r-raġuni prinċipali il għaliex Manchester United ħajinqalgħu mill-grupp daqshekk kmieni fi stadju daqshekk bikri
tal-UEFA Champions League. Ħaġa oħra però ħanejt. Il-bieraħ x'inspiċċat il-logħba l-logħba tal-United għax ovvjament il-logħba ntlabet fis-7:15. Kien hemm partitarji mhumiex ta' Manchester United daw, huma partitarji ġifieri qed nirreferi għal partitarji lokali tal-ġirien ta' Manchester United qed nirreferi għal-rivali Liverpool. Sewwa li daw oġobhom jużaw jien insejħilhom keyboard warriors daw li oġobhom jiktbu l-statuses fuq Onana u anke jindirizzaw ukoll lejn il-coach Ten Hag. Jiena din ngħidilhom daw sa 5 snin ilu sewwa meta kellhom diġà l-klopp li tant jiftaħru bih. All right, fair enough. Rebbaħħom Champions League, rebbaħħom il-League, rebbaħħom l-FA Cup. Kien hawn min saħansitra beda jgħid li anke huwa tal-livell ta' Ferguson, imma dak kull ma rebbaħ kampjonat wieħed f'kemm issa ilu 8 snin da fit-tmexxija ġieli da fit-8 snin rebaħ lik wieħed għal li jiftaħru. U dawn nixtieq infakkarhom jien dal-partitarji li dawn għamlu sentej żewġ staġuni, żewġ goalers sewwa li daw tal-allok tagħhom dejjem partita fuq partita froġa wara l-oħra dal-goalers. Irjad nirreferi għal Mignole u għal Karius. Sewwa u ġifieri jiena nista' ngħid ukoll li f'da żewġ staġuni Liverpool ma rebħux tazza waħda. U saħansitra wkoll li waslu final tal-UEFA Champions League u tilfuha ħabba dawn l-iżbalji mhux wieħed iżda żewġ żbalji tal-goalkeeper. Final tal-UEFA Champions League. Ngħidu. Nispera li ma jiġrix l-istess b'Andrea Onana li ikonna xi ċans għal xi tazza jew bħalissa ma nisħitniex għedna għaddejjin minn ran tajba fil-kampjonat immissa ġejjin żewġ logħbiet li jekk irridu niġġieldu mhux ħanara kbira tal-klassifika bħalissa nkalli għandna ċans imma le ma narawx ma nippruvaw għal mal-ewwel erba'. Sewwa ġifieri ġejjin żewġ logħbiet ma' Newcastle away u ma' Chelsea home li jekk dawn it-tim nirbħu jew ġibu riżultat u Onana jipperformja nemmen li dawn jistgħu ipattu għad-diżappunt speċjalment tal-goalkeeper li għamel fil-UEFA Champions League. U niqafaw. Dawk ovvjament dawn iż-żewġ partiti li għandi kif insemmi jikkummenthom il-YouTuber li ieħor fil-jiem li ġejjin. Sewwa. Issa ħad nitkellem fuq l-aspett pożittiv tal-partita tal-bieraħ. Jiena fil-fema tiegħi inħoss naħseb li bħala prestazzjoni kienet l-aħjar waħda sa issa mill-5 logħbiet li labna fil-UEFA Champions League. Iva, u anke 3 goals, inħadmu b'mod rajna l-kollettiv, tilab away man Galatasaray mhux faċli, kellna ħloqna anke wara li ġabuna tro kellna ċansis ukoll, u anke jidher issa li bħala formation Ten Hag jidher li hemm għandu nukleu ta' players li daw tista' tgħid issa sabu posthom mal-ewwel 11 l-iskwadra li forsi jiena l-bieraħ ma qbilx. Jiena li propju fil-xin skoljajna wara skoljajna t-tielet goal. U mbagħad kien around il-56 minuti ġifieri kienet fadal l-isbaħ nofsija. Ten Hag qala lil Rasmus Højlund u Sofjan Amrabat. Il-bidla ta' Rasmus Højlund naħseb li kellha sseħħi wa dak il-ħin għal żewġ raġunijiet fil-fema tiegħi. Mid-dera Rasmus Højlund bħala kundizzjonijiet ta' saħħa għadu mhux 100% u barra minn hekk il-bieraħ logħba bħal-bieraħ naħseb li għalkemm huwa plejer naħseb jiena li m'għandux futur mal-United naħseb bħal-plejer bħal-Martial ridnieh biex jidħol fid-dinja ħafax. Ovvjament Martial iżomm bil-ballu forsi jista' jirbaħ dak il-fawl, konna din minn fuq jagħti dak il-pass,
Meta jrid kapaċi jibbitja plejer, imma ovvjament qudiem il-lasta mhuwiex daqshekk clinical kif kien s'issa fil-UEFA Champions League Rasmus Hojlund. U l-bidla l-oħra kienet ta' Sofjan Amrabat li mbagħad daħal floku iż-żagħżugħ Kobbie Mainoo li ħadd pjaċir li kellu jidħol għax anke l-prestazzjoni ta' Amrabat anke l-bieraħ jiena kont wieħed li xtaqtu jiġi mal-United dan il-plejer wara il-prestazzjonijiet li kellu mal-World Cup, kif ukoll fil-World Cup skużawni, il-World Cup li għaddiet Diċembru li għadda tas-sena l-oħra, kif ukoll ma' Fiorentina u anke l-rieda tal-plejer li jingħaqad ma' Ten Hag. Imma prestazzjonijiet tiegħu bħalissa mhumiex tal-altezza ta' Manchester United, però naħseb li Ten Hag għalkemm ma kellux fil-bankina plejers daqshekk esperjenza disponibbli flok Sofjan Amrabat li kellu jdaħħal il-Kobbie Mainoo iżda żagħżugħ kif ukoll il-Hannibal Mejbri kont inħalli naqra oħra fil-pitch il-Sofjan Amrabat u kont indaħħal il-Kobbie Mainoo lejn is-70 minuta tal-partita. Nerġa' ngħidha Kobbie Mainoo għad għandu 18-il sena u anke l-YouTuber Oliver semmiħ ukoll meta għamel l-analisi tiegħu tal-logħba kontra Everton nemmen li għandu futur fil-klabb ġifieri orajt li kull ma rajnih żewġ logħbiet ġifieri l-ħadd u l-bieraħ imma naħseb li l-United iridu jarbtuh naraw istiktar fil-logħbiet li ġejjin imma għandhom biex jarbtuh għal kuntratt twil mal-klabb għax jidher promising ħafna. Issa, ħan nitkellem rigward is-sitwazzjoni tal-grupp. Mela, jiena li diġà naħseb li maqluwa mill-UEFA Champions League. Però l-unika tagħma li issa l-logħba li ġejja ta' 12 ta' Diċembru kontra Bayern Munich, Galatasaray u Copenhagen bid-Daniżi ħajlabu home ġifieri għandhom vantaġġ jiġu draw u aħna nidħlu lil Bayern Munich ġo Old Trafford li naħseb jiena hija mission impossible. Però dak l-unika ċans huwa li nkomplu naffanzaw fil-UEFA Champions League. Min-naħa l-oħra jien ma nixtieqx lil United li jispiċċaw barra l-kollox għax anke bħala income u nemmen li bil-materjal li hemm naħseb nistgħu anke nisfidaw għalija l-Europa League jekk ovvjament it-tim jibqa' jipperformja kif ejja ngħidu dal-aħħar il-performance improvjat. U f'dak il-każ jekk nirbħu u il-United nirbħu lil Bayern ġieli rebħa bil-fors u mbagħad xi ħadd mill-oħrajn jirbaħ jew Copenhagen jew Galatasaray. Inkomplu l-avventura tagħna fl-Europa League. Minn band oħra, jekk ninqalgħu totalment għal kollox li naħseb li fil-verità bħalissa u jkollok tażel li mill-iktar probabilità naħseb li din hija li ma nkomplux fl-Ewropa sewwa. F'dan każ naħseb jiena orajt bħala income ħambatu ovvjament it-tazzi Ewropej jġibu ċertu ammont sostanzjali ta' introjtu. Però naħseb jiena ngħidu noħodha mill-pożittiv, inkunu nistgħu niffokaw kemm fil-kampjonat biex nagħmlu dak li għamilna l-istaġun li għadda li nidħlu mal-ewwel erba' b'mod tranquill kif ukoll niċċalenġjaw anke jekk tgħinna daqsxejn il-polza is-sena l-oħra tlifnija final kontra l-aqwa tim tad-dinja. Is-sena forsi nippruvaw nittantaw xortina fl-FA Cup. Jiena m'iniex qalbi maqtuwa ġifieri l-ikfa dallu u l-istess l-FA Cup qatt tibda jekk tiġina nerġa' ngħid il-polza tgħinna nistgħu naslu wkoll. Jiena dak huwa l-aġġornament tiegħi rigward da li rajna l-bieraħ. Nixtieq nirringrazzja l-sponsors ta' dan il-programm li huma Game Breaker, El Catalan, Spaces u The Barber Room.
Din ix-xandir issa ovvjament flimkien ma' dawk ta' qabli ħajkunu fuq il-mezzi tal-YouTube tagħna tal-Kamra Sportiva, ġifieri in the coming hours. U barra minn hekk jiena nħeġġeġkom biex għada segwu l-analiżi tal-programmi li għandna tal-analiżi fis-sitta ta' filgħaxija, tal-programmi li għandna skedati għal-ġimgħa d-dieħla li ħadd ippreżenthom il-kollega tiegħi Dorjana Brinkat. Insellmilkom il-lejl it-tajjeb u glory Man United għal dejjem. Narakom.